Is-Sibt pajjiżna fakkar il-55 sena mill-kisba tal-indipendenza frott ħidma ta' Gvern Nazzjonalista fil-bidu ta' snin 60, immexxija minn George Borch Olivier. 55 sena mit-twelid ta' Stat Sovran biex minn dakinhar nistgħu ngħidu li verament għandna rajna f'idejna. Twelid ta' nazzjon li għax kiber u matura seta' jikseb ir-Repubblika u eventwalment jissieħeb mod sħiħ fl-Unjoni Ewropea. Fuq kollox grazzi għal politika ta' viżjoni li bija Malta u Għawdex bdew mixjin pass għal dak li ninsabu fih illum il-ġurnata. Bħal kull sena jum l-indipendenza beda bil-pontifikal solenni, immexxi mill-Arċisqof fil-Konkatedral ta' San Ġwan fil-Belt. Matul l-omelija tiegħu il-kap tal-Knisja f'Malta Monsinjur Charles J. Xikluna fakkar li ta' kull sena jum l-indipendenza jisfidana sabiex inħossu dejjem aktar is-sens tal-Istat. Fost l-oħrajn billi nistaqsu x'nistgħu nagħmlu aħna l-pajjiż aktar milli l-pajjiż x'jista' jagħmel għalina. U appella lil mexxejja politiċi ta' pajjiżna biex jgħożżu aktar responsabilità u l-akkontabilità fil-ħidma tagħhom għax bħal fil-każ ta' mexxej tad-dar ukoll il-qaddej ta' dawk ta' madwaru. L-Arċisqof Xikluna qal li l-mexxejja tagħna m'għandhomx jaħsbu li d-dar u allura l-pajjiż xi esklusività tiegħu iżda b'umiltà jaffrontaw il-problemi skont iċ-ċirkostanzi. Għall-quddies attendew l-ogħla awtoritajiet tal-Istat fosthom il-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija, il-President ta' Malta George Vella u s-Sinjura Vella, kif ukoll il-Prim Ministru, l-Aġent Speaker, deputati miż-żewġ naħat tal-Kamra, il-membri tal-Ġudikatura u membri mill-Korp Diplomatiku. Wara l-quddiesa l-President ta' Malta, il-Prim Ministru u l-Kap tal-Oppożizzjoni għedu bukketti tal-fjuri f'riġlejn il-Monument tal-Indipendenza. Fire! Number 1, fire!